Hemm bżonn li l-artisti jkollhom paga ġusta għaliex ix-xogħol artistiku huwa xogħol ukoll. Dan kien l-element prinċipali li ħareġ minn konferenza organizzata mill-Assoċjazzjoni tal-Industrija tal-Arti u d-Divertiment. Konferenza li fija ppreżentaw 4 pilastri prinċipali ta' azzjoni li bihom l-artisti lokali, partikolarment iż-żeffiena, l-atturi, il-kantanti u l-mużiċisti jingħataw paga ġusta. Fid-dokument li ppubblikaw il-MEA u li jikkonsisti f'70 paġna ta' riċerka u proposti huma ddeskrivew l-4 pilastri li huma l-bżonn li jkun hemm prinċipji ta' ħlas ġust, li jkun hemm mudell ta' pagamenti, li tinħoloq sistema ta' rata settorjali u li jinħoloq iżjed għarfien għal ħlas ġust. F'kumment ma' Net News, il-President tal-MEA Marija Gallia spjegat x'inhu eżatt il-pjan tagħhom u għaliex ħassew il-bżonn li joħolqu dawn il-proposti. Dina bdiet b'riċerka blan li noħolqu rate card għas-settur. Però minn din riċerka ħarġu problemi usa li jiġu qabel dak il-proċess fejn aħna vera nistgħu nagħmlu rate card. Allura minn dan id-dokument ħriġna consultation paper fejn ħankunu anke qed inħejju board għal fair pay u flimkien ħankunu qed naħdmu fuq konsultazzjoni usa. Imma mhux biss ħankunu qegħdin noħolqu tru dan il-pjan aktar għarfien fuq kif wieħed għandu jitħallas fuq kontratti fuq anka r-realtajiet tas-settur. Il-MEA fetħu wkoll konsultazzjoni pubblika dwar il-pjan ta' azzjoni li proponew u meta ħeġġu lil kulħadd sabiex jipparteċipaw f'din il-konsultazzjoni li wieħed jista' jaċċessa fuq il-website tagħhom sa 30 ta' Novembru. Għal din il-konferenza attendiet il-membru parlamentari Ġulli Zara li ilha snin twal involuta fis-settur artistiku. Flimkien mad-dokument ta' pożizzjoni u l-konsultazzjoni pubblika huma wkoll nedew grupp ta' ħidma favur paga ġusta sabiex flimkien jibdew il-proċess biex tinħoloq sistema ta' rata settorjali li permezz tagħha se jkunu qed iwettqu għadd ta' diskussjonijiet ma' diversi persuni fis-settur biex jirriflettu r-realtajiet kemm tal-artisti kif ukoll ta' min iħaddem.